Pajjiżna huwa ostaġġ ta' sitwazzjoni bla preċedent. Ma' kull siegħa li tgħaddi, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna qed issofri ħsara irreparabbli. Pajjiżna huwa ostaġġ ta' sitwazzjoni bla preċedent. Pajjiżna huwa ostaġġ ta' persuni li b'emilhom jew bin-nuqqas ta' emilhom ħolqu kriżi kostituzzjonali. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'messaġġ lil pajjiż fid-dawl tal-aħħar żviluppi li qed iseħħu bħalissa f'pajjiżna. Bl-iżviluppi li seħħew matul il-ġurnata li jindikaw li Joseph Muscat u Keith Schembri kienu jattendu flimkien laqgħat ta' servizzi segreti u li f'mument minnhom Keith Schembri talab li ma rridx jibqa' jattendi, issa il-Prim Ministru għandu jwaqqaf dan kollu illum qabel għada. Bil-fors ikolli intenni li Joseph Muscat bl-involviment tiegħu bħala Prim Ministru fl-investigazzjonijiet irid minnu fih iwaqqaf u jispiċċa illum qabel għada. Adrian Delija spjega li aktar kmieni din il-ġimgħa kien għaraf lill President George Vella dwar din il-kwistjoni perikoluża u matul il-ġurnata tal-ħamis reġa' ltaqa' mal-President u għamillu l-appell sabiex issir kull ħaġa permessa mill-liġi tagħna. Għal darb'oħra il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li Muscat għandu jirriżenja minnu fih għall-aqwa ġid ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat jirriżenja minnu fih għall-aqwa ġid ta' pajjiżna, għall-ġid ta' Malta tagħna. F'dawn iċ-ċirkostanzi, il-preżenza ta' Muscat li jibqa' fil-karga hija l-ikbar theddida għad-demokrazija.